Jekk tassew ħass li għandu jwerra Byron Camilleri xorta kellu jirreżenja rispettivament mill-azzjonijiet ta' Roberta Bela. U l-Prim Ministru Bela għandu jieqaf jibgħat il-messaġġ li xejn mhu xejn. Hekk sostnew id-deputati Albert Buttigieg u Graziella Attard Previ waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn preżentaw b'mod viżiv id-dimensjoni tal-ammont ta' droga li nsterqet. Quddiem il-Parlament, ix-Shadow Minister Albert Buttigieg spjega kif 226 kg droga insterqu mill-iktar post sigur f'pajjiżna u għalhekk dan iqajjem mistoqsijiet serji dwar is-sigurtà ta' pajjiżna li għaliha huwa responsabbli l-Ministru Byron Camilleri. Buttigieg tenna li din l-attitudni ta' business as usual min-naħa tal-Prim Ministru hija inaċċettabbli. Anke wara l-fatt li taħt ir-responsabilità politika ta' Byron Camilleri, 14 il-persuna fil-ħabs għamlu suwiċidju u għalhekk il-Gvern ta' Bela ma jistax jibqa' frisk bħal-ħassa għaliex din l-attitudni qed tkisser is-sinsla ta' dan il-pajjiż. Dan huwa l-messaġġ tiegħi li quddiem dis-sitwazzjoni ma nistgħux bl-ebda mod aħna bħala Partit Nazzjonalista nieħdu l-aħħar skandlu bħala business as usual. U allura nagħmel l-appell kif għamel il-Partit Nazzjonalista fi kol anka l-kap tagħna li wasal moment li Byron Camilleri jirreżenja mill-pożizzjoni tiegħu. Min-naħa tagħha Shadow Minister Graziella Attard Previ stqarret li f'pajjiżna il-problema ta' droga hija problema li qed tkompli tikber u din is-serqa waslet biex ammont kbir ta' droga jerġa' jispiċċa fis-suq biħsara irreparabbli. Dan barra l-fatt li kienet daqqa ta' ħarta fuq ix-xogħol siwi li jagħmlu diversi NGOs biex jgħinu lil vittmi ta' droga. Isaħqet li l-poplu qiegħed jinkwieta ħafna, però l-Prim Ministru Roberta Bela qed jinjora dan l-inkwiet. Meta l-poplu jeleġġi lil min jirrappreżentah u lil min jmexxih, jippretendi u għandu id-dritt li dawk li jmexxuh jkunu kompetenti. Iżda fuq kollox, mhux biżżejjed illi dawn jkollhom l-aħjar interess tal-poplu, iżda x-xogħol tagħhom jrid jissarraf fatti u fazzjonijiet. Il-poplu iva jistenna kontabilità. Il-Partit Nazzjonalista sostna wkoll li lanqas il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa ma serraħ ras iċ-ċittadini.